ħasbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik lanqas idea, dik tgħix kemm tħoffif taħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik tok tfarfar la mara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gednuma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi. Imma żo, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Nadja sabtet sieqa darbtejn mal-art. Ma rridx imur norqod għand it-sija Kate u f'tistgħu ma tmorrux dan it-tieġ talbet bil-ħnina lill-omma u lill-missiera. Le Aziza, inti tieħu gost kieku se tiżżewweġ u l-min stedint ma jiġix. Ippruvat tikkalma omma. Is-soltu kienet iżomma t-sija Silvja iżda din id-darba ma setetx. Għanda lanqas kienet taraha għaddej il-ħin tilab u tiddieħak mal-kuġini. Issa offrit li żomma t-sija Kate imma ma kienx faċli tikkonvinċi tifla bħal Nadja. Kella rasa ta' żonqor u jekk iddaħħal fellus fiha. Da tfal daw kif ikunu hekk għajt. Il-jum tat-tieġ wasal u ma' 6 ta' flaxija Nadja sabet ruħa fuq l-għadba ta' t-sija Kate tistenna biex tiftħilha l-bieb kbir u aħmar. Ma waqfitx tiġbed il-ħabel tal-qampina tiddendel miegħu kien jonqosha. Prosit, Donna bdiet tagħmilha bi protesta tal-li l-ġenituri ddeċidew li jħalluha waħedha mat-tija. Ħudu gost, għajtet it-tija, u tieħdux ħsieb it-tifla f'idejja. Ħatirranġa ruħek tsi. Nadja daħlet fl-intrata b'geddum sal-art, iżda madamitx wisq ma bidlet ftit il-burdata. Kemm għandek madum sabiħ kollu diżinji? Tagħna mhux bħal dan. Jogħġbok sabiħa. Din id-dar antika ta' għandha kważi 500 sena. Komplit maħħazzija. Anka l-palazz fejn qgħod jiena. Nixtieq kikun jgħix ġodar bħal din, alla volja jgħidu li fihom ġieli jidhru l-fatati. Inti ġieli rajt xi wieħed hawnhekk tsi. Issa sew. Da x'inhu? Da mhux xi fatatux. Ma x'inhu?